Il-Knisja Kattolika fil-prinċipju mhijiex kontrarja għal kremazzjoni bħala mezz biex wieħed jiddisponi mill-fdalijiet tiegħu wara l-mewt tiegħu. L-unika oġġezzjoni tkun kieku persuna tagħmilha din biex tiċħad aspetti fundamentali tal-fidi anke dwar il-ħajja ta' dejjem jew inkella anke dwar id-dinjità tal-fdalijiet tal-persuna. Ġifieri sakemm persuna ma tażilx il-kremazzjoni propju biex tiċħad ċertu aspetti fundamentali tal-fidi, il-Knisja ma toġġezzjonax. Ovvjament il-Knisja xorta waħda tippreferi, u din insibu anke f'dokumenti reċenti tal-2016 li ħareġ mis-Santa Sede bl-approvazzjoni tal-Papa Franġisku, il-Knisja xorta tippreferi jitfin bħala il-metodu preferit. Forsi wieħed jistaqsi għalfejn hemm rabta sħiħa anke minħabba tradizzjoni kbira, anke marbuta mal-mod kif id-dinjità tal-persuna tiġi rispettata fit-tfin u r-rabta ma' Kristu li ġie midfun u mill-qabar ħareġ rebbieħ fuq il-mewt u fuq id-dnub. Imma dik imbagħad tkun kwistjoni anke ta' preferenza. Meta nitkellmu dwar il-kremazzjoni, għal kattoliċi li jażlu li jistgħu jiġu ikkremati wara l-mewt tagħhom, xorta jkun hemm ċertu restrizzjonijiet. Jekk pereżempju l-abbozz tal-liġi eventwalment jippermetti li l-fdalijiet, l-irmiet jiġu imxerda fil-baħar, fl-art fejn iridu, il-kattoliċi huma restritti. Il-kattoliċi jekk jiġu ikkremati, l-urna trid tinżamm f'post qaddis, laqas tista' tittieħed id-dar fil-prinċipju. L-istess trid pereżempju tiġi midfuna jew riservata f'post qaddis bħalma jkun ċimiterju jew dak li jissejjaħ kolombarium. Huma aspetti partikolari li fil-każ jorbtu lil kattoliċi fuq dan ir-rigward. Qed jissemma wkoll l-aspett ekonomiku li forsi jagħmel sens dan ir-rigward u jissemma wkoll l-aspett ambjentali. U naħseb li l-aspett ambjentali tajjeb li wkoll inżommu f'moħħna verament qed jissemmew li aħjar ikollok l-fdalijiet ġewwa urna milli li jkollna proliferazzjoni ta' oqbra, estensjoni ta' ċimiterji anke minħabba l-art limitata. Imma fl-istess ħin qed jissemmew ukoll estensjonijiet ta' art li forsi jkunu landscape u dawn l-affarijiet kollha li fil-prinċipju tinħass xi ħaġa sabiħa, imma hemmhekk ukoll wieħed irid jara xi tkun tinvolvi fuq livell ta' estensjonijiet ta' art. Jiena ngħid anke bniedem tajjeb li jżomm f'moħħu anke qegħdin f'fażi ta' konsultazzjoni il-carbon footprint, ġifieri jekk aħna hemm ċertu enerġija li tkun adoperata biex tikkonsma l-fdalijiet biex jiġu kremati. U allura tajjeb li nikkonsidraw dik ir-realtà wkoll.